Inselmilkom, illum miegħi għandi l-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Malta, Sur Peter Paul Colleiro. Din is-sena dan id-dipartiment kien imħabbat ħafna bħal dejjem tagħna, ma naħseb din is-sena anke kif bdejna din is-sena kellhom ħafna xogħol. Niftakru sfortunatament dik it-tifla ta' ċirkewwa illi jinbelat mill-mewġ u kemm ħadu xogħol u rriskjaw ukoll ħajjithom il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. U mbagħad il-maltempata ħeri illi ara kemm kien hemm xogħol siewi biex ġew salvati n-nies u għall-grazzja t'Alla sa issa ma kellniex problemi kbar fis-sens li ma mitux nies. Però jgħidilna aħjar is-Sur Peter Paul Colleiro nifsu, grazzi naf kemm inti mħabbat u ma nixtieqx noħodlok ħafna mill-ħin. Din is-sena kif għadni kif għedt, splużjoni ta' xogħol, kellkom wisq xogħol, għadkom għaddejjin imma l-maltempata ħerek idditkom dak il-każ ta' ċirkewwa inkollu għaddejjin ittellaw il-katavri mill-baħar, ġifieri aħna vera għandna l-xiex nirringrazzjawkom. Din is-sena bej wieħed u ieħor taf kemm kellkom sejħiet? Sal-lum kellna 1044 sejħa sa ftit qabel il-programm, ġifieri mill-bidu tas-sena sa kemm ġejna dal-programm. 1044 sejħa. Huwa xogħol diffiċli, xogħol ukoll li huwa emozzjonali fis-sens li intom tridu tibqgħu għaddejjin. Imma intom taraw ħafna stejjer taqsim il-qalb u taraw nis li jmutu, taraw nis li qegħdin tafu li se jmutu. Huwa xogħol. U hemm xogħol sabiħ ukoll biex jissalvaw in-nies. Sabiħ tiegħu iva u x'kultant fih l-ikraħ tiegħu wkoll, imma dik hija parti mill-ħajja. U tipperikolaw ukoll ħajjitkom għaliex intom meta jinħaraq xi bini, meta jkun hemm inċident, intom il-ħaddiema tagħkom għalkemm ikunu mħarġin tajjeb ħafna u jkollhom ukoll lodda ma xorta kif ġieli ġara jistgħu jindarbu. Ir-realtà hi li d-Dipartiment jopera taħt ċertu premessi u ċertu sistemi li huma qegħdin hemmhekk tapposta, ġifieri aħna ma nitlux għomja fin-nar, nippruvaw nġibu kemm jista' jkun informazzjoni, għandna l-ilbis protettiv, għandna t-taħriġ, għandna t-tagħmir. Ir-realtà ma tibqa' li inċident dejjem jista' jinqal għalek u qatt ma jkun hemm affarijiet ċerti, jkun hemm riski kalkulati. Jiġifieri kemm jista' jkun aħna nieħdu riski kalkulati biex nippruvaw insalvaw u nipproteġu. U s-sena l-oħra l-ammonti ta' sejħiet meta kkumparati mqabbla ma' snin oħra kienu iktar inqas? Issu dejjem qed ikollna bejn 6,000 u 7,000 sejħa li jvarjaw jiġifieri, imma s-sena li għaddiet pereżempju kellna 6,600 sejħa. Jiġifieri issu dejjem hemm dak il-isu bilanċ. Issa inti jiddependi għax pereżempju dis-sena forsi kellna xi daqsxejn iktar qalila mela kellna ħafna iktar sejħiet sa minħabba l-maltempata ħeri. Issa rridu naraw fis-sajf, jiddependi anke jkollok sajf qalil, ħajkollok iktar wildfires jew grass fires. Ekku. Insomma pattu waħda l-oħra. Biex in-nies jifhmu aħjar, normalment in-nies jaħsbu li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huma biss dawk li jitfu n-nar. Mela, kemm għandkom ħaddiema u is-sezzjonijiet differenti? Mela, id-Dipartiment huwa magħmul minn 400 ħaddiem bejn u ieħor, għandek sezzjoni amministrattiva li hija li żżomm il-Dipartiment f'postu x'kun jista' jirrispondi, u mbagħad għandek il-forzi tas-salvataġġ li huwa l-firefighters u l-fire station, se naħdax il-fire station. U hemm minnhom li huma b'xogħol speċifiku, pereżempju s-sezzjoni tal-baħar, tirrispondi għall-sezzjoni tal-ħażmet, hazardous material, veri tirrispondi għal affarijiet. Tal-baħar allura x'jagħmlu eżatt li jkunu? Il-baħar kulħadd huwa pumpier effettiv, ġifieri jista' jagħmel ix-xogħol ta' pumpier. Daw jispeċjalizzaw fil-baħar, speċjalment f'nirien fil-baħar, salvataġġ fuq il-baħar, ġifieri flimkien ma' forzi tal-ordni oħrajn. Intom għandkom il-buadda sa wkoll jew dawk il-forzi armati? Iva. Jiġifieri meta ġara l-każ ta' ċirkewwa dak tagħkom Dimna flimkien. Dimtu flimkien għax il-forzi armati għandhom ukoll biex in-nies jifhmu aktar il-firxa. Issa kombinazzjoni din il-ġimgħa ltqajt ma' xi volontira wkoll magħkom, kemm għandkom volontira? Hemm diversi NGOs, hemm xi 6-7 illi jaħdmu qrib ħafna mad-dipartiment u d-dipartiment jgħinhom b'mod finanzjarju. U dak huma jieħdu ħsieb huma ġifieri. Ġifieri daw jistgħu jgħinukom għax ikunu mħarġa. Ikunu mħarġa daqs jistgħu jaħdmu spalla ma' spalla magħna. Jew inkella ikunu speċjalizzati fit-taħriġ tagħhom. Pereżempju hawn NGOs li speċjalizzaw fit-tiftix bil-kelb. Għalkemm id-dipartiment għandu
Imma meta tkun xi ħaġa naqra kbira, jew hawn min pereżempju jispeċjalizza f'cadaver dogs li huma klieb li jfittxu kadavri biss. Infatti il-tajt ma' persuna li għalina volontier bil-kelb tiegħi ma' Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u biex ngħidlek il-verità ma kontx nafa din naf li għandkom il-volontier ma mhux li jġibu l-klieb. Ġifieri intom mbagħad kif taħdem tħarġulhom il-klieb intom? Huma għandhom NGO għalihom u jaħdmu bi-standard tagħhom, però li jkun kompatibbli u aħna bit-taħriġ stess ikunu qegħdin niċċekkjaw dak l-affarijiet. Bħala NGO ikunu għalihom ikunu qegħdin jitmexxew minn bejnietom speċi u jaħdmu tas fil-qrib ħafna mal-protezzjoni ċivili. Kurżità, kemm għandkom klieb intom bħala dipartiment? Aħna minnaħa tagħna għandna xi 6 jew 7 effettivi, lex imbagħad ikollok l-oħrajn li jkunu pensjonanti ma nibqgħu nżommuhom magħna u jibqgħu jieħdu t-taħriġ xorta anke jekk fir-realtà m'intix toħroġ bihom għax ikunu xjaħu. U meta jkollok kelb li qed jaħdem magħkom, dak ikun assenjat ma' ħaddiem wieħed biss jew jista' jaħdem ma' ħaddiem oħrajn. Qed nippruvaw li nġibu li l-klieb kun jistgħu jaħdmu ma' ħafna nies, ma fir-realtà ishom il-klieb ħafna drabi qisu dejjem jaqbdu dak il-persuna u jaħdmu l-aħjar ma' persuna oħra. Ma jfissirx li ma jaħdmux ma' ħadd ieħor, ma ishom dejjem ikollhom persuna li jinġibdu forsi xi ftit iktar leha. Naf kemm intom taħdmu ħafna, għandkom ħafna xogħol, mill-aspett ta' li tqajmu iktar kuxjenza, edukazzjoni, x'importanti. Jien l-ewwel waħda kont qed ngħidlek ġieli minn programmi ta' tfal nitgħallem li ċertu affarijiet mhumiex tajbin illi jekk ikun hemm in-nar ma tiftaħx it-tieqa. Ta' kont żgħira kont naħseb li tiftaħha li joħroġ li realtà li jekk ikun hemm xi tip ta' nar kawżat minn elettriku, l-ewwel titfi l-elettriku u mbagħad tagħmel dawn hemm xi ħsieb li jkun hemm iktar jew forsi tikkollaboraw ma' xi dipartimenti oħra u entitajiet li ssaħħu l-edukazzjoni x'naħseb importanti ħafna. Fil-fatt aħna diġà qegħdin nagħmlu kampanja ġewwa l-iskejjel u nagħtu il-materjal, għamilna kampanji anke f'diversi rħula bħal Marsa Xlok meta kien hemm ta' tsunami. Jiġifieri dejjem ħdimna fuq dak però dal-aħħar issa qegħdin nippreparaw ukoll materjal li ħajtwassal f'kull dar u li jkun il-ħsieb tiegħu li l-ktejb ikun orjentat għall-etajiet kollha. Materjali ġifieri stampat? Stampat, eżatt, kif ukoll diġitali llum għax social media. Eżatt, għax illum tipprova tolqot il-kulħadd, irid ikollok materjal li jmur tajjeb għaż-żgħażagħ u hemmhekk ikun hemm daqsxejn challenge l-isfida għaliex irid ikollok materjal li jmur tajjeb maż-żgħażagħ, jmur tajjeb mat-tfal u jinftiehem anke mill-adulti. Però wieħed mit-triks li dejjem użajna kien li mingħand it-tfal inti tasal għand l-adulti. U vera, għaliex it-tfal anke jekk jitalmu xi fl-iskola jiġorruha fil-familji u proset sewwa qed. Li il-kultura Malta qed tinbidel ukoll, jiġifieri dik hija waħda mill-challenges li fejn qabel il-kultura tagħna il-Maltin forsi kienet daqsxejn ma tienu lawċin kienet li ma tantx nisimgħu dal-affarijiet, ma tantx nagħtu każ dal-affarijiet illum. Hemm iktar kultura li wieħed jieħu ħsieb is-saħħa u s-sigurtà tiegħu. U din il-kampanja ħatibda dal-waqt? Meta timmira? Dal-waqt iva fil-ġimgħat li ġejjin u fix-xhur li ġejjin inkunu nistgħu naslu għand kulħadd. Imma mhix waħda biss qed nippruvaw nagħmlu xi ħaġa li tkun maquda ma' kulħadd. Ġifieri inti mhux sempliċement tajtek ktieb għalhekk qed indumu forsi ftit iktar. Mhux sempliċement tajtek ktieb u daqshekk u kienet standalone, qed nagħmlu ħsieb biex jekk il-qudiem nagħmlu eżerċizzju ta' tsunami pereżempju jkun integrat mal-istess materjal li għandek id-dar. Ħalli inti jkun hemm kontinwità f'dak li qed ngħidu. Mhux irċevejt materjal li speċjalment fid-dinja tagħna li toqgħod attenta xi jkollok ħafna materjal ġej minn kullum kien illum li jkun konfliġġenti ma' xulxin. Min jgħidlek jinnaf oħroġ jiġri u min jgħidlek qgħod id-dar u dik tista' tagħmel differenza kbira. U għalhekk nappellaw anke aħna meta jkun hemm bħalma ġara fil-Malta Malta Ħeri, meta noħorġu nkellmu lill-pubbliku għandna min jismana u biex tisimgħu sorsi li jkunu stabbiliti mhux min ikun kull min qed jikteb xi ħaġa wieħed jagħti kasa. X'inhu l-aktar li jinkwetakom fis-sajf, Sur Kolejro? Issa ovvjament preparaw. Fis-sajf għandek diversi sfidi, ħanajdulhom hekk. Mela l-ewwel ħaġa għandek il-pubbliku in ġenerali qed ikollu attivitajiet iktar barra mid-dar, barra mill-istabbilimenti fuq barra.
li dak minn nifisom jonqos daqsxejn il-periklu fis-sens għax inti nar ġo stabbiliment huwa perikolus mal-ewwel. Fil-waqt li nar barra mhux daqshekk perikolus jekk tagħmel id-distanza tiegħek. Imma wieħed irid joqgħod attent. Number one għall-grass fires għax ħsara kbira fl-ambjent u peress li aħna iż-żoni urbani tagħna, ġifieri fejn il-bini tan-nies, fejn il-irħula, imissu maż-żoni rurali mal-widin, allura jekk jaqbad wied hemm ċans anke jibqa' dieħel u jagħmel ħsara lil diversi djar, diversi karozzi ta' min jgħix mal-periferija. Ġifieri dak dejjem wieħed mill-ikbar challenges. Li hemm ukoll huwa fil-baħar minnu nnifsu għaliex il-poplu li kulħadd irid joqgħod attent għal dak li qed jagħmel u sfortunatament xi ħaġa li forsi wieħed ma tantx jagħti każ jew mhix abbinata u anke l-midja ma tantx tippikjadi hija l-konsum tal-alkoħol pereżempju fil-barbecues li jista' jkollu effett fuq fetiġija sewqan. Ħafna drabi il-kampanji jibdew dak li jkun jagħmilhom fi żmien il-miliet u jgħid isma' din. Fil-realtà meta tmur barbecue u tixrob pereżempju jew tixrob iktar milli suppost. L-istess alkoħol tiegħu ġifieri bħal m'għandu effett fuqek fix-xitwa. Il-miliet għandu fuq sajf, jiġifieri dejjem. Sur Colleiro, nirringrazzjak immens, intervista veru tajtna informazzjoni u nawgura aktar ħidma tajba u taġiti u nirringrazzjak ukoll lilek u lill-kollegi kollha tiegħek. Dak kien is-Sur Peter Paul Colleiro, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Grazzi li segwejtuna.